Id-diskorsi ta' Edin Kadami kienu effettivi għax infatti jidhru wkoll fir-riżultati elettorali li ġab il-Partit Nazzjonalista meta Edi kien mexxej, meta Edi kien kap tal-partit. Però se nkunu qed nanalizzaw id-diskorsi ta' Edi Kadami f'kuntest letterarju. Dan huwa l-ħsieb wara sessjonijiet ta' informazzjoni u analiżi tal-lingwa użata mill-eks Prim Ministru u eks kap tal-Partit Nazzjonalista Edi Kadami, sessjonijiet li se jiġu organizzati mill-Għażad. Dawn l-4 sessjonijiet li se jsiru minn James Zaronellul, l-awtur tal-ktieb li kelma ta' Edi Kadami, se jitfgħu dawl fuq l-effetti tad-diskorsi politiċi ta' Edi Kadami, laqat li matulhom se jkunu diskussi diversi temi, inkluż il-lingwaġġ figurattiv, il-qofol tematiku, flimkien mal-impatt u l-użu tal-konkordanza. Se nkunu qed nanalizzaw id-diskors ta' Edi, però minnu ninsu t-termi letterari li uża Edi Kadami, bħal pereżempju l-metafora, ir-repetizzjoni, għal xiex kien hemm dak il-climax, bħal pereżempju wkoll it-tonalità. U spjegalna li l-analiżi ta' dawn id-diskorsi jistgħu jkunu ta' għajnuna anke għal min qed jitħarreġ fil-public speaking illum il-ġurnata. Il-kors se jkun imqassam fuq 4 lezzjonijiet se jkunu qed isiru fl-Għażad fil-Belt Valletta, kors lezzjoni ta' satejn fej fost l-oħrajn se nkunu qed nittrattaw dawn it-termini letterari li għadni kemm semmejt. Ovvjament min jiġi sejħu interess fid-diskors ta' Edi, però mhux biss id-diskors politiku, ġifieri il-politika ta' Edi Kadami u tal-Partit Nazzjonalista f'dak il-perjodu, iżda se nkunu qed nidħlu fuq it-termini letterarji l-użu tal-lingwa Maltija tad-diskorsi ta' Edi Kadami. Il-ktieb ta' James Zaronellul ġie mniedi fit-3 ta' Marzu ta' din is-sena, ktieb li jagħti ħarsa lejn id-diversi diskorsi li saru mill-eks Prim Ministru Edi Kadami fejn żera tama b'diskorsi ta' viżjoni u fiduċja. Is-sessjonijiet ta' informazzjoni se jkunu qed isiru kull nhar ta' ġimgħa mis-6 ta' Ottubru mis-6 ta' filgħaxija sa 8 ta' filgħaxija fl-Għażad fil-Belt Valletta.